Numru ta' membri parlamentari Ewropej tal-Partit Popolari Ewropew il-PPE jinsabu urtati u rrabjati bid-deċiżjoni tal-kap Manfred Weber li qabad u għażel lil Simon Busuttil bħala Segretarju Ġenerali tal-Partit Popolari Ewropew. Ir-rapport ta' dan is-sit tal-aħbarijiet influenti politiku li qal li ħafna mill-kritika li qed jaqla' Weber il-kap tal-Partit Popolari Ewropew hija minħabba l-għażla ta' Busuttil. Il-politiku rrapporta firda u inkwiet li bħalissa jeżisti fil-Partit Popolari Ewropew riżultat tal-għażla ta' Simon Busuttil. Numru ta' membri parlamentari Ewropej u nies qrib il-Partit Popolari Ewropew akkużaw lil Weber li affavorixxa lil Simon Busuttil, deskritt mill-politiku bħala ħabib ta' Weber u li għandu ftit esperjenza u tarif tal-Parlament Ewropew u tal-Grupp Politiku Ewropew li fih huwa msieħeb il-Partit Nazzjonalista. Membru parlamentari Ewropew saħansitra qal il-politiku li Simon Busuttil ingħata l-kariga minn sieħbu Weber. Il-kariga ta' Busuttil niżlet mis-sema qal il-membru parlamentari Ewropew. Manfred Weber mhux ġdid għal Simon Busuttil hekk kif dan kien eresqu lejn Malta anke biex jitkellem fil-mass meetings li kien jorganizza u jitkellem fil-miftuħ kontra pajjiżna. Intant il-politiku rrapporta wkoll kif Weber qed jaffaċċja kritika ħarxa minn nies fih dan il-blokk Ewropew li jmexxi anki wara t-telfa umiljanti għall aspirazzjoni tiegħu biex ikun il-President tal-Kummissjoni Ewropea. Il-politiku qal is-sena l-oħra l-mexxej Ewropej ma rridux jieħu l-iktar kariga b'saħħitha fl-Unjoni Ewropea u minn dak iż-żmien l-hawn Weber inbidel. Irrabjat, urtat u bitter kienu dawn l-aġġettivi li ntużaw minn nies qrib Weber mal-politiku. Is-sit kompla jgħid li issa Weber daħħal ftit nies fiċ-ċirku tiegħu fosthom lil Simon Busuttil u din kienet l-aktar raġuni li ħolqot rabja u nkwiet fost il-Partit Popolari Ewropew. F'dan il-blokk politiku hemm ukoll il-Partit Nazzjonalista mifni bl-inkwiet u l-firda bejn żewġ fazzjonijiet li ma jaċċettawx lil xulxin, il-fazzjoni ta' Adrian Delija u dik ta' Simon Busuttil. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.